Is-suċċess ekonomiku irid jilħaq lil kulħadd. Din tkun waħda mill-isfidi ewlenin indirizzati mid-Deputat Laburista Dr. Robert Abela jekk ikun elett mexxej tal-Partit Laburista u eventwalment Prim Ministru. Għal dan f'intervista fuq One Radio fejn spjega l-importanza ta' ekonomija b'saħħitha li permezz tagħha il-ġid ikun jista' jitqassam lura lill-poplu u tara li titjieb il-livell ta' ħajja għal kulħadd. U l-pass li jmiss fit-tkabbir ekonomiku tagħna huwa li nżidu l-kwalità tal-ħajja ta' min qiegħed fl-istrata fil-livelli l-baxxi tas-soċjetà tagħna. Jekk aħna qed niftaħru bir-raġun bit-tkabbir ekonomiku. Imma dan it-tkabbir mhux qed jilħaq lil kulħadd. U hemm pockets fis-soċjetà tagħna li qed jesperjenzaw il-faqar, faqar relattiv, faqar assolut jew faqar ta' xort oħra. Jekk mhux se nindirizzaw dawk is-setturi, allura ngħid għandna suċċess ekonomiku li jilħaq lil numru ta' persuni limitati. Dr. Abela aċċena wkoll għall-importanza li l-pagi jibqgħu jiżdiedu u spjega kif kuntest ta' pajjiż b'ekonomija b'saħħitha li sejjer il quddiem u inaċċettabbli li jkun hawn impjieg pagi baxxi ħafna. Id-Deputat Laburista kompli jispjega li l-Partit Laburista għandu viżjoni ċara li ġiet approvata mill-poplu permezz tal-manifest elettorali u jinsab kommess li jkompli jaħdem fuq dan sabiex niżguraw rebħa elettorali oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.